Mawra sax-Xatt l-Aħmar fejn silem il-Ħadd filgħodu kellha tmiem traġiku għall-Awstrijak ta' 53 sena li kien qed jogħdos meta f'ħin minnhom sab ruħu f'diffikultà bir-raġel jispiċċa jitlef ħajtu fil-post. L-inċident seħħ għall-ħabta tal-11 ta' filgħodu bil-Pulizija jiġu infurmati li kien hemm persuna li kellha bżonn l-għajnuna. Mal-wasla tagħhom fil-post il-Pulizija sabu lir-raġel fuq l-art wara li persuni li kienu miegħu kien irnexxielhom itellgħuh mill-baħar. Membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll tim mediku mill-Isptar Ġenerali ta' Għawdex ukoll marru immedjatament fil-post tal-inċident sabiex jassistu lil Għaddas. Huwa mill-ewwel beda jingħata l-assistenza medika madankollu u minkejja l-isforzi tat-tobba u l-paramediċi sfortunatament l-Awstrijak tilef ħajtu ftit tal-ħin wara. Dwar dan il-każ il-Maġistrat tal-Assa Simon Grek appuntat inkjesta u ħatred diversi esperti sabiex jassistuha bil-Pulizija min-naħa tagħha wkoll qed tkompli bl-investigazzjonijiet.